L-Aġenzija ta' kontra l-Frodi tal-Unjoni Ewropea, l-OLAF, mistennija tintalab tinvestiga l-iskema ta' frodi minn fondi Ewropej tal-Partit Nazzjonalista. Dan skont il-Gazzetta Torċa. Skema li justmat li bija l-Europarlamentari Nazzjonalisti taw ma' €900,000 fondi tal-Parlament Ewropew lill-Partit Nazzjonalista biksur sfaċċat ta' regoli Ewropej. Kienet il-Gazzetta kulħadd li l-ħadd li għadda żvelat bil-provi kif minn dan il-fond tħallas ukoll John Zammit, wieħed mill-istrateġisti ewlenin tal-Partit Nazzjonalista biex jagħmel xogħlijiet għal Simon Busuttil. Zammit tniżżel bħala uffiċjal tal-accounts fil-lista ta' impjegati ta' Therese Komodini Kakija. Iżda issa kien ikkonfermat kif fil-verità qatt ma ċċaqlaq mill-uffiċċju tiegħu fid-Dar Ċentrali. L-unika differenza kienet li wara li telet fil-Parlament Ewropew Komodini Kakija, il-paga tiegħu bdiet toħroġ mill-Parlament Ewropew, anke jekk il-ħidma tiegħu baqgħet l-istess, dik li jattakka u jikteb bl-iktar mod salvaġġ kontra l-Partit Laburista bil-kariga ta' editur politiku tal-Midja tal-Partit Nazzjonalista u jiddirezzjoni lil Simon Busuttil jagħmel l-istess. Bħall-iskema tal-kiri tal-uffiċini din xi ħaġa li mhijiex permessa bil-fondi Ewropej u fejn ġrat f'pajjiżi oħra tieħdu passi mill-iktar serji. Sorsi tal-Gazzetta Torċa qablu l-iskema tal-PN ma' skema ta' frodi mħadba mill-kandidata presidenzjali ta' Franza Marine Le Pen li għaddejja investigazzjoni fuq kif għaddiet flus lill-partit tagħha. B'dawn il-fatti qudiema l-Olaf qiegħda fid-dmiri li tiftaħ minnu fih investigazzjoni fuq il-Partit Nazzjonalista. Sa issa Simon Busuttil ma laqax l-isfida li jmur bil-każ biex juri illi m'għandux x'jaħbi. L-iskema ta' frodi minn fondi Ewropej għattilet waħda l-Partit Nazzjonalista li hija imdawra minn dubji u illegalitajiet. L-ewwel waħda kienet l-iskema ċedoli, warajja kien hemm l-invoices folot tad-DB. U issa hemm din illi tkompli titfa' dubji kbar dwar il-kondotta ta' Simon Busuttil fi tmexxija finanzjarja tal-Partit Nazzjonalista.